Bonjour Pietro. Nikolok naqa stress hija xi ħaġa pożittiva għax huwa sinjal li jimpurtakom minn xogħolkom u li jekk xulli tixtiequ li tmur tajjeb u tixtiequ ġibu tajjeb. Madankollu meta l-istress ma jkunx qed jiġi kkontrollat, qed jinkol problemi ħra x'tibgħu ċerta pressjoni, tibdew taqtgħu qalbkom u ovvjament dan jistara f'riżultat insiena, kulhemm min jirriżenja. Ja ta' għal kollox. Tridu li kif għan kontrolla l-istress tijaj? Hemm diversi modi. Jien nisib personalment nisib l-eżerċizzju huwa l-iktar ħaġa li tafili mill-istress. Ġieli mmur xi ġirja, mmur nlab xi logħba five a side ma' sħabi, ġieli mmur nom, nisbaħx ma' nista' ġew xemx. L-importanti li sibu xi ħaġa li toġob lilkom. Hemm min jgħidli hobb gaming. Tajib ukoll li jkollkom passata minn bħal daw, però ovvjament iktar ma toħorġu barra u għall-arja friska kemm jistgħu meta jkollok ix-xemx hija ħafna ħjar ovvjament sibu xi ħaġa li toġob lilkom. Iktar importanti minn hekk huwa li qatħallu xi ħadd jgħidilkom li dan huwa ħela ta' ħin. Huwa ħin tagħkom u żagħ kemm jistgħu tajjeb, però dejjem għamlu effert biex il-ħin tagħkom toħduh. Mhux biss il-ħajja mhix biss skola, mhix biss xogħol, tiegħu tkun ukoll ħelti mentalment. Nispera tinsabu tajbin u narak. Issa ħbieb ħammur ġirja jiena għax mhux intobbis ikolkom bl-istress, kulħadd ikollu xi ftit jonest. Narakom u kkomem.